Deiem cadem, amen. Slimalic Maria, bil gratiam imlia, in mulei miec, birca enti fostris,
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Irtqajna flimkien il-lejla biex nirringrazzjaw lil Alla u nfakru lil dan l-isqof wieħed mill-benefatturi kbar tad Djoċesi tagħna, Giovanni Maria Camilleri Agostinjan. U nirringrazzjaw lil Alla għal dak kollu li jagħmel għad-Djoċesi tagħna u nitolbu biex il-ħidmiet tiegħu jkomplu. Nixtieq jekk nagħti merħba fostna lill-komunità tal-Agostinjani, Father Leslie li huwa l-provinċjal, s-saċerdoti reliġjużi l-oħra. Nitolbu lil mulej għad-Djoċesi tagħna, nitolbu għall-ħajja reliġjuża, għall-ħajja tal-Ministeru, għall-ħajja tal-lajkat. Noqogħdu minuta bil-qiegħda kemm nisimgħu ftit il-biografija, l-istorja, il-ħajja ta' dan l-isqof benefattur ta' Għawdex. Giovanni Maria Camilleri, membru tal-Ordni tal-Eremiti ta' Sant'Agustin, nħatar raba isqof ta' Għawdex fil-11 ta' Frar 1889. Twilet il-Belt Valletta fil-15 ta' Marzu tal-1843 u kien Mammet San Domingo lejla rappreżentati mill-Kappellan ta' San Domingo. Ingħaqad mal-Agostinjani ta' 18-il sena f'Lulju 1860. Għamel il-professjoni solenni s-sena ta' wara nhar Santa Marija 1862 u l-professjoni solenni fl-ewwel ta' Ottubru fl-1865. Kien ordnat Assis mill-Agostinjan Awċi l-Arċisqof Gaetano Paceforno taħt id-del tal-famuż Sant'Agustin ta' Gwercino u fuq l-artal ta' Gian Lorenzo Bernini fil-Knisja ta' Sant'Agustin f'Kampo Marzio, Ruma, nhar il-21 ta' Diċembru 1867. 17 ta' April 1880 kien elett provinċjal tal-Agostinjani ta' Malta u ta' Għawdex u fid-29 tal-istess xahar ħa lawrja ta' Maġistru fit-Teoloġija. Fl-ewwel ta' Ottubru 1884 inħatar professur tat Teoloġija Morali fil-Kolleġġ Internazzjonali ta' Santa Monica, Ruma, bibma l-Vatikan. Fl-20 ta' Jannar tal-1887 intgħażel konsultur tal-Sagra Kongregazzjoni tal-Isqijiet Irregolari. Nhar 11 ta' Frar 1889 il-Papa Ljun 13 ħattru raba isqof ta' Għawdex. Fil-24 ta' Frar kien ikkonsagrat isqof fl-istess Knisja ta' Sant'Agustin fejn kien ordnat Assis minn l-aqwa kardinal dak iż-żmien, il-Kardinal Mariano Rampolla del Tindaro. Mejjun mill-isqof ta' Għawdex Pietru Paċ, il-predeċessur tiegħu, u l-isqof Guglielmo Pifferi, Agostinjan u sakrista tal-Papa. U ħalpu s-sies ta' Djoċesi ta' Għawdex f'dan il-katedral nhar il-festa tal-patroċinju ta' San Giuseppe kien it-tielet ħadd tal-Għid ta' 12 ta' Mejju 1889. Kien destinat li jmexxi d-Djoċesi ta' Għawdex għal 35 sena neqsin 21 jum. Għalhekk żmien twil ħafna. Insemmi biss xi mumenti ewlenin ta' episkopat daqstant twil. L-ewwel nett, il-preżenza kostanzi tiegħu fost il-poplu Għawċi tidentifikah bħala raj dejjem lest li jisma', jitma' u jħares u jikkonforta lill-insara f'dati fideh. Dan għamlu permezz ta' 10 visti pastorali u bil-predikazzjoni tiegħu. Kien magħruf għall-elokwenza tiegħu fil-pritki li jiġdu għarfien profond tal-Bibja u tal-kitbiet patristiċi ewlenin fosthom il-missier spiritwali tiegħu Sant'Agustin. L-omeli tiegħu f'dan il-katedral huma ppubblikati fi 8 volumi tematiċi, kitbiet li jiswew mitqlu deb kemm fil-kontenut reliġjuż
kif ukoll fin-nisġa letterarji tagħhom. Il-qofol tal-episkopat tiegħu kien is-Sinodu Dioċesan. Ma tbexbix tas-seklu 20 l-Isqof Camilleri ħabbar li sejjer sejnaħ Sinodu. Avveniment singolari fl-istorja ekklesjastika mhux biss ta' Għawdex imma tal-Gżejjer Maltin. Għaliex? Għax kienu għaddew 200 sena mill-aħħar Sinodu Dioċesan dak imsejjaħ mill-Isqof Davide Kokko Palmieri f'April tal-1703. Kienet tinsħas ħtieġa kbira ta' riforma. Għal daqstant waqqaf kummissjoni biex tirrevedi u taġġorna il-Kostituzzjoni u d-Digriet tas-Sinodu tal-1703 u tadottom għas-seklu 20. Kienet immexxija Monsignor Giuseppe Farrugia tal-vers mitfur hawnhekk. Meta tlesta x-xogħol preparatorju u stieden il-klieru regolari u sekolari ta' Għawdex biex jieħdu sem attiv Sinodu illi dam sejjer hawnhekk ġolda l-katedral 3 ijiem sħaħ filgħodu fl-għaxija bejn it-18 u l-20 ta' Ottubru 1903. Id-Digrieti tas-Sinodu miġbura fi 15-il taqsima ifasslu programm li Knisja ta' Għawdex għal tul is-seklu 20. Miktuba b'Latin klassiku, ħaġa meħtieġa dak iż-żmien għall-approvazzjoni tagħhom mis-Santa Sede huma ċari u konċiżi, komposti bi stil eleganti u mingħajr ambigwità. Il-kommentaturi kontemporani dan as-Sinodu iqisuh bħala l-Magna Carta tad-Dioċesi ta' Għawdex. Jien personalment inqisu l-qofol tal-Episkopat tiegħu. Għax l-atti sinodali kienu ta' gwida anke għad-Dioċesi ta' Malta u eventwalment dawn id-digrieti sinodali servew bħala l-bażi tal-Konċilju Reġjonali li sar Malta f'Ġunju tal-1935. L-Isqof Camilleri kien devot kbir tal-Ewkaristija. Ħeġġeġ il-bidu ta' devozzjoni perpetwa fil-Knisja ta' Savina. F'April tal-1913 ta' sem fl-24 Kongress Ewkaristiku Internazzjonali li sar Malta. Irnexxielu mhux blat fixkil biex iġib Għawdex anke l-Kardinal Domenica Ferrata, il-legat tal-Papa Piju X għall-Kongress. Kien fassal festi kbar għal Settembru 1914 eluq il-50 sena mit-twaqqif tad-Dioċesi ta' Għawdex mill-Papa il-Beatu Piju IX. Iżda ma sar xejn għal pontifikal u akkademja f'dan il-katedral. Dan għaliex fit-28 ta' Lulju bdiet dik li kellha tiżviluppa bħala l-ewwel gwerra dinjija. L-għada id-29 ta' Lulju miet hawn il-Belt Victoria l-Arċisqof Pietro Paċ. Dar kien għażel meta marad biex imut Għawdex. U fl-20 ta' Wissu miet il-Papa Piju X. Għalhekk dik il-festi kienu tħassru. L-Isqof Camilleri kelli jiffaċċja żewġ kriżijiet kbar fl-Episkopat tiegħu. Fil-bidu tas-sena 1909, il-patrijiet tas-Soċjetà ta' Ġesu li kienu jmexxu s-seminarju sa mill-ftuħ tiegħu f'Novembru tal-1966 għatew li jitilqu biex jikkonċentraw l-enerġija tagħhom fuq il-kulleġġ ta' San Luigi li kienu għadhom kif fetħu Birkirkara. Ħafna beżew li s-seminarju ta' Għawdex kien se jagħlaq. Mhux l-Isqof Camilleri li bl-għajnuna tal-Arċisqof Pietro Paċ u ta' assasinaw 5 kwalifikati, mhux biss rebaħ il-kriżi, iżda irnexxielu wkoll ittejjeb il-livell tat-tagħlim. U nhar is-6 ta' Ottubru tal-1909 s-seminarju fetaħ mill-ġdid taħt amministrazzjoni Dioċesana u għadu jiffunzjana hekk sal-lum. It-tieni kriżi ħadet iktar fit-tul u tħabad biex jirbaħ lejlu nar. Qiegħed nirreferi għall-istorja twila tal-bini tas-Santuarju ta' Pinu li matula kellu jħabbat wiċċu ma' ostaklu wara l-ieħor biex jibda l-bini u kellu saħansietra jitfaċċa kawża l-qorti. Iżda fl-aħħar kellu sodisfazzjon li qiegħed l-ewwel ġebla tas-Santuarju ta' Pinu fl-20 ta' Mejju 1920. Fl-24 ta' Frar 1914 kien ħabat eluq il-25 sena
mill-ordinazzjoni episkopali tiegħu. Kienu saru festi kbar kemm f'dan il-katedral kif ukoll fil-Belt Vittoria bis-sem taż-żewġ banet ċittadini Leone u la Stella. Għall-okkażjoni il-Papa Piju X bagħtlu kirografu, ġifieri ittra miktuba b'idejh, li fih sellemlu bħala vir simplex et rectus, timens deum et vertens amalo, bniedem li wrett li jibża minn Alla u jitbiet mill-ħażen. Ċitazzjoni mill-ewwel vers tal-Ktieb ta' Ġobb. Ngħatatlu wirji oħra ta' mħabba minn folo l-kbar ta' nies f'Diċembru tal-1917 meta ċċelebra il-50 anniversarju mill-ordinazzjoni saċerdotali tiegħu f'dan il-katedral. Dakinhar hawnhekk għall-ewwel darba kien xel id-dawl elettriku. Imħabba l-età u l-forsi dejjem jonqsu u riżenja minn isqof fl-20 ta' Jannar 1924 u rtira l-Kunvent ta' San Mark Rabat Malta femmiet 100 sena ilu bħal ħadd li ġej 7 ta' Diċembru 1925. Kellu 82 sena. Nhar id-29 ta' Diċembru tal-1973, kont imdaħħal fi anke jien din il-ħaġa, il-fdalijiet tiegħu inġabu f'dan il-katedral u tqiedu f'memorjal f'bust tiegħu fil-kappella tal-Patruna Sant'Ursula. M'hemmx li x'kien dubju li jekk tixraqlu wis it-tislima ta' Papa l-Imbazzar Qaddis San Piju X, bniedem li wrett li jibża minn Alla u jitbiet mill-ħażen. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dribt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin u billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħinna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolb. Anqal mulej is-seta tiegħek u b'qawwa kbira tina l-għajnuna biex il-laqgħa tagħna miegħek infixkla bidnubitna titħaffef bil-grazzja u l-maħfra tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Dakinhar jitkanta dan l-innu fl-art ta' Ġuda. Għandna belt qawwija, bnielna swar u ħitan għal ħelsien tagħna. Iftħu l-bibien biex jidħol il-poplu ġust li jżomm is-sewwa. Il-fema tiegħu sħiħa fik. Inti saħħaħlu s-sliem għax fik it-tama. Ittamaw fil-mulej għal dejjem, għax il-mulej u l-blata ta' dejjem, li l-min kien floli niżlu, il-belt imkabbra niżżilha
waqqaħħa għal isfel fit-trab xaħita taħt is-saqajn tirtifes saqajn il-fqir ir-ribs tal-msejknin. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Faħru l-mulej għaxu tajjeb, għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Aħjar tisken fil-mulej milli tittama fil-bnedmin. Aħjar tisken fil-mulej milli tittama fil-gbarat. Flimkien? Iftħuli l-bibien tal-ġustizzja, ħanidħol minnhom u rott ħall il-mulej. Danu l-bib il-mulej, il-ġusti jidħlu minnu. Niżikħaj tal-li weġibtni u kont għalija s-salvazzjoni tiegħi. Flimkien? Ejja nitolbuk mulej, salvana. Ejja nitolbuk mulej, għatina r-risq. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Imberkukom minn dar il-mulej. Jahwe u Alla u id-dawl tagħna. Flimkien? Numu bil-wieqfa. Fitxu l-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Mhux kull min jgħid li mulej jidħol fis-saltna tas-smawiet, iżda min jagħmel ir-rieda ta' Missieri li hu fis-smawiet. Għalhekk kull min jisma' dan kliemi u jagħmel li qed ngħid jien, isir jixbaħ il-bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Niżlet ix-xita ġew il-widien, għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar, iżda ma ġġarfitx għax kellha s-sisin tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan kliemi u ma jagħmilx li qed ngħid jien, isir jixbaħ il-bniedem ibla li bena daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita ġew il-widien, għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar u ġġarfet u kbira kienet il-qerda tagħha. Il-kelma tal-mulej. Spiss fil-ħajja tagħna nkunu konxi minn dak li jonqosna. Jekk issa beda l-ksieħ u l-uġieħ jibda jinħass iktar u nibdew ngħidu għajma hawn għajma hemm u tonqosni dik u tonqosni l-oħra u għandi dik il-problema u dik id-diffikultà. Jekk tant niffukaw kultant fuq dak li jonqosna li ninsew dak li nkunu rċevejna, d-don ir-rigali kbar li Alla jkun qed jagħmel magħna kontinwament. Ikun naħseb il-lejla huwa waħda minn dawn l-okkażjonijiet li rridu niftħu naqra iktar l-għajnejn il-viżjoni tagħna u l-moħħ tagħna u l-qalb tagħna biex minn barra l-problemi li bħalissa għandna u li jiġu mill-ewwel dawk frasna mhux hekk l-sien imur l-iktar fuq id-darsa jew fuq is-sinna li tuġa
allura moħħna jmur mill-ewwel fuq il-problema, d-diffikultà. Imma minn barra dawn hemm ħafna rigali u doni li sewwa li nkunu konxi tagħhom u sewwa niċċelebrawhom. Jagħmlilna tajjeb li niċċelebrawhom dawn id-doni. U jiena naħseb li wieħed minn dawn ir-rigali l-kbar huwa l-Isqof Giovanni Maria Camilleri li lejla qegħdin infakru. Hekk biżżejjed insemmu żewġ esperjenzi, żewġ momenti minn dak li semmilna Fader Bezzina, is-seminarju u Tapinu. Xi fissru dawn it-tnejn għalina fid-Djoċesi ta' Għawdex? Is-seminarju u Tapinu. Xi fissru għalina? Is-seminarju kieku mhux is-seminarju kieku mhux id-djoċesi, m'hawnx id-djoċesi. Kieku mhux is-seminarju m'għandniex saċerdoti, m'għandniex formazzjoni. U Tapinu, xi fisser Tapinu għalina? Kollha kemm aħna nħossu għad-dar tagħna, Tapinu. Id-dar tal-om, id-dar tal-mami. U hemm nibqgħu immorru, jiġri x'jiġri nibqgħu immorru. Anki meta nitbedu mill-Knisja, anke meta ngħidu li ma nibqgħux nemmnu, imma Tapinu tibqa' tmur. Tapinu nibqgħu immorru. U dawn huma rigali li rċevejna hekk minn dawk ta' qabilna, minn dan l-Isqof. Għaddejs għaref, għaqli ġeneruż magħna l-koll. Ejjew ingawdu, ejjew nirringrazzjaw lil Alla ta' dan kollu, ta' din il-persuna. U ejjew nitolbuh għad-djoċesi tagħna, nitolbuh għall-Knisja f'Għawdex, nitolbuh ukoll għar-reliġjużi illi minnhom ġie l-Isqof Camilleri, nitolbuh għall-Agostinjani li huma preżenti wkoll f'nofsna, fostna, fir-Rabat u xek, minn tant snejn ilu. Biex il-mulej jkompli jbierek b'dawn ir-rigali importanti, doni importanti, illi forsi ma nindunawx bihom hekk dritt mill-ewwel, imma nindunaw bihom forsi ma' snejn wara snejn. Imma huma tant fundamentali, tant essenzjali. Hija dik il-binja li semma l-profeta Iżajja fl-ewwel qari, dik il-belt li ma taqax, dik il-belt soda, Tapinu s-seminarju djoċesi. U għaj twettiq ta' dak li talabna Ġesu fil-Vanġelu. Mux min jgħid li mulej, mux dak. Imma min jagħmel ir-rida tal-missier. Bil-mod fil-moħbi, mingħajr ħafna storbju, min jagħmel ir-rida tal-missier. Il-mulej jagħtina li nirringrazzjawh u li nkomplu niggustaw dawn id-doni li fl-istorja, fil-providenza tiegħu oġbu jagħmel mal-gżira tagħna. Sanqumu bil-wieqfa u nresqu quddiem il-mulej it-talbiet u x-xewqat tagħna. Missier Għaddejs inroddulek ħajr tal-paternità tiegħek ta' kemm tieħu ħsiebna, inroddulek ħajr ta' kemm anki fl-istorja nistgħu naraw lejt ħanina li tmimlija mħabba li ġeneruża tiegħek. Għatina li nkunu dejjem grati u konxi mid-doni li tagħtina. Għall-Knisja u b'mod partikolari għal Papa Iljun 14 li inti mulej fdajtu bil-missjoni li jkun raj għalina l-koll. Kompli mlieħ bl-ispirtu tiegħek biex ikun dejjem xhieda tal-imħabba u l-preżenza tiegħek u fuq kollox ikompli jwassal il-messaġġ ta' paċi u għaqda lid-dinja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-Isqof Anton li int mulej sejjaħtlu biex jaqdi u jimxi mal-komunità nisranija tad-djoċesi tagħna bħala wieħed mis-suċċessuri tal-Isqof Giovanni Maria Camilleri. Għati lilu u lis-saċerdoti kollha tagħna dak kollu li jeħtieġu biex ikomplu jwasslulna dejjem il-kelma tiegħek li tweżilna fil-mixja tal-ħajja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-familja Agostinjana li fija l-Isqof Giovanni Maria wieġeb għas-sejħa tiegħek mulej permezz tal-ħajja konsagrata.
ħeġġeġ l-aħwa Agostinjani madwar id-dinja u partikolarment dawk tal-Gżejjer tagħna biex permezz tal-għajxien tal-Kunsilli Evanġeliċi ikunu dawl għall-Knisja u sinjal tal-għotja tiegħek sal-aħħar u bla kundizzjoni. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. għal vokazzjonijiet ġodda fis-seminarju u din id-djoċesi li kien tant għal qalb l-Isqof Giovanni Marija u fil-ħajja reliġjuża Agostinjana. Iżra mulej fil-qalb taż-żgħażagħ tagħna is-sejħa tiegħek u għattihom il-kuraġġ biex jingħataw b'entużjażmu għas-servizz tal-Knisja. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll li llum inġbarna hawn biex infakru il-ħidma tal-Isqof Giovanni Marija u nroddu ħajl lil mulej għal dak li jagħmel mal-Knisja permezz tiegħu. Għatina l-fidi u l-ħeġġa biex anke aħna nkunu dejjem lesti li naqdu lilek f'dawk kollha li niltaqgħu magħhom. Nitolbu Ismana nitolbuk mulej. Nroddulek ħajr mis-ser qaddis għad-doni li tatina. Nirringrazzjawk għad-doni ta' dawk li jmexxuna, ma fuq kollox nroddulek ħajr għad-don ta' ibnek Ġesu li ġej f'nofsna fil-ħobs u fl-imbit. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti li qed nagħmlulek mill-ġejt li inti nnifsek tajtna
u għamel li l-qima li natuk bihom fuq l-art tħejjina għal frott tal-fidwa li jintatina fis-sema bi Kristu sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżlu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġej talina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jintħejjejt minn qabel u fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dieher il-premju li issa qed nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla eta. Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt cieli et terra, gloria tua. Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna. Għaddejs tas-sewjent mulej inti lajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Leon 14, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek l-Isqof Giovanni Maria Camilleri, il-benefatturi ta' din il-Knisja Katedrali Karlu Maria Vella, li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek irxu xtawa għal-ħajja. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħena lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini mqazza u Malla Marija, mal-Arustaħa San Ġusepp, mal-Apostli,
Santu Wistin missirna u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi tħarix lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejn.
kelma żgħira kif nixtieq kif isem ħuti reliġjużi Agostinjani. Ringrazzja lilek, Sinjur Anton, l-Arċipriet, Monsignor Bezzina, Fader Michael u s-saċerdoti l-oħra kollha, u intom il-koll li il-lejla tajtuna din l-opportunità li naqsmu din l-esperjenza. Ma konniex ħafna, donnu meta tkun komunità żgħira tinħass imma ċertu intimità. U bla dubju ta' xejn anke f'dak li għadna l-esperjenza żgħira li għajxna il-lejla hija mera jew ta' xi ħaġa li hija ħafna ikbar għalkemm intqal ħafna anke fuq l-isqof Camilleri l-ebda kliem ma jista' qatt jagħmel ġustizzja ma' 35 sena ta' servizz u ta' episkopat. U nixtieq li anke jiena fl-isqof Camilleri kien fakkar anki mijiet ta' snin ta' reliġjużi Agostinjani li taw anki is-servizz tagħhom hawnhekk fil-Knisja f'Għawdex li jisimhom forsi mhu miktub fuq l-ebda ktieb, imma kieku kellek tiġbor f'kelma waħda l-esperjenza tal-isqof Giovanni Marija, naħseb jiena niġbruha f'lotja u fid-disponibilità tal-persuna lejn ir-rida tal-Alla. U bħalu perswas li kien hemm ħafna reliġjużi li tul dawn is-snin għexu din l-esperjenza u nawgura anki li nkompru ngħixuha bil-qalb kull fejn inkunu. Nixtieq li nwassallek anki tifkira żgħira. Waħda mill-kriżijiet tal-isqof kienet is-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu, devozzjoni lejn il-Madonna, u nixtieq li nwassallek din it-tifkira għalik hija anki kwadru tad-devozzjoni lejn il-Madonna, mhux il-Madonna ta' Pinu, imma hija devozzjoni li il-Papa Leon XIII kien devot tagħha, il-Papa Leon XIII li innomina lill-isqof Camilleri bħala isqof, il-Papa Leon XIV kompla ma' tradizzjoni ta' din id-devozzjoni u jiena nawgura li anki inti kollok bl-interċessjoni ta' Marija ħafna pariri tajbin. Grazzi, Aziz Fader Leslie, grazzi mhux biss lilek illum, imma grazzi ta' dak kif semmejt inti li għamlet il-komunità Agostinjana u li għadha tagħmel u li jalla tkompli tagħmel fid-djoċesi tagħna għal ġid ta' dawk kollha li jiltaqgħu magħhom il-patrijiet il-membri tal-komunità tagħkom. Grazzi. Nitolbu. Għamel mulej li l-misteri li għalihom inġbarna ikunu ta' ġitalina. Għallimna bihom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixi tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Qabel ma nitilqu minn hawn ħuti eżiż ejjew nagħtu l-aħħar tislima lil dan ħuna l-isqof Giovanni Maria Camilleri fil-post tal-mistrieħ tiegħu bħala sinjal ta' mħabbitna li jtaffi n-niket u jwettaq it-tama. Qatt jasal jum meta fil-għaqda ħinja ta' ħbiberija għal dejjem aħna u dan ħuna nerġgħu nħadnu lil xulxin fis-sema fejn l-imħabba ta' Kristu li kollox tirbaħ tkun elbet għal kollox lill-istess mewt.
U Alla li tista' kollox, bil-mewt ta' Kristu ibnek fuq is-salib int qridt il-mewt tagħna. Bid-difna u l-qawmin tiegħu mill-imwiet int qaddist l-oqbra tagħna. U b'mod tal-għaġeb ġeddidt il-ħajja tagħna biex qatt iżjed ma nerġgħu immutu. Il-qatt talb li qed nagħmlulek għal danħuna li jindifen fi Kristu u li issa qed jistenna u jittama lena tal-qawmin mill-ġdid tal-ħajja. U Alla tal-ħajjin u tal-mejtin fil-ħinina tiegħek għatina li daw kollha li fuq l-art tarfuk u baqgħu fidili miegħek sal-aħħar issa fis-sema jfaħruk u jkunu ħinja miegħek għal dejjem fis-sema. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.